Bejn il-ġimgħa u s-sibt mietu żewġ persuni oħra kaġuni tal-COVID-19 biex issa n-numru ta' vittmi tara l-756. Fl-aħħar sigħat kien 471 każi ġodda tal-virus bil-każijiet attivi jassuma 7890. Aħbar tajba il fl-aħħar 24 siegħa fiqu 518 il-persuna. F'intervista fuq 103 FM il-professur Charmaine Gauci għalet li bħalissa l-konċentrazzjoni jgħal jkunu protetti dawk l-aktar vulnerabli minn dan il-virus. Qegħdin nagħmlu pjanijiet tagħna kollha għal x'ħajjiġri fotim u fix-xitwa. Għaliex nafu li ħajkolna l-flu, l-influenza jiġifieri ħajkolna l-COVID u jkun hemm mart ieħor. Allura l-għanijiet prinċipali huwa nipproteġu n-nies li iktar li huma friskju, li huma n-nies li huma iktar età avvanzata, dawk li n-nies li għandhom mard kroniku, dawk n-nies li qegħdin fi institutions bħal pereżempju fid-djar tal-anzjani, institutions oħrajn għaliex inti għandek iktar riskju, dawn huma il-main protection. Il-mod ta' kif tipproteġihom hija li aħna naraw meta hu l-aħjar żmien li inti tkun tihom il-booster. Ġifieri dak hemm il-ħidma għaddejja biex naraw meta l-aħjar. Is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika tenniet li l-ġimgħa li għaddiet ir-rata ta' każijiet pożittivi mis-swab test li saru kienet ta' 28 fil-mija aktar minn dik f'Jannar u f'April li għadda. Kummenti li qalet u l-programm mexxi mill-Andrew Azzopardi sostniet li l-previżjonijiet fl-Ewropa jindikaw li issa il-każijiet se jerġgħu jibdew jonqsu. Żmien qasir stajna nagħmluha wkoll kien hemm l-impatt. Però ħsib wara kif aħna nbaqgħu għaddejn u għalhekk li hija kull pajjiż li qed jara kif jista' jiddatta li toħloq dan il-balancing kif inti tibqa' tipproteġi lill-persuni li huma anzjani u dawk qegħdin nipproteġuhom permezz li intuhom il-vaċċinazzjoni. Għax il-vaccine għandha żewġ modi, għandek wieħed li l-iktar huwa importanti li inti tevita li jkollok komplikazzjoni tul imwiet. Tejli xorta qed ikun hemm komplikazzjoni imma mwiet imma huma percentaġġ żgħir ħafna għax l-ebda vaccine 100%. U li wkoll tista' tevita wkoll l-infezzjoni. Issa li nafu mill-vaccines li għandna li l-vaccine tista' tevita l-infezzjoni imma miex daqshekk b'seħħitha daqskemm tevita li jkollok komplikazzjonijiet. Hija tenniet li l-istaġun tas-sajf jara trasport ta' ħafna persuni minħabba li ħafna nies jażlu li jmorru għal vaganza għalhekk hija appellat biex tinżamm il-kawtela u biex wieħed jipproteġi lilu nnifsu bl-aqwa mod possibbli.